Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jħaddan miegħu bożza s-settur edukattiv għax jemmen li l-edukazzjoni hija l-aqwa riżorsa li hawn f'pajjiżna hekk saħaq is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino fl-laqgħa li saret mal-UPE fid-Dar Ċentrali u qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem emmen fil-qofol u l-kruċjalità tal-allima u l-edukaturi u kif din il-professjoni issawwar il-futur ta' wliedna. Minaħa tagħhom il-Kap Eżekuttiv tal-UPE Graham Sansone u d-Direttur Eżekuttiv Rebecca Vella Kakija saħqu fuq l-importanza li tiżdied l-istima lejn l-edukaturi u jkun hemm anki trade school speċjalizzati apposta li jgħinu fis-setturi preżenti u anki f'dawk li se jinħolqu ġodda. Il-Partit Nazzjonalista tul id-diskussjoni saħaq li l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista indirizza l-sfidi li hemm fis-settur edukattiv fosthom li jkun hemm żieda fil-pagi tal-allima, isir aktar investiment fil-professjoni tal-allima u l-edukaturi u ħab ġdid tal-MCAS Fawdex fil-waqt proposti oħra li se jgħinu biex dan il-qasam jagħmel qabżiet kbar il-qudiem. Tul il-laqa flimkien ma' Michael Piccinino kien hemm preżenti wkoll il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista Stefan Karwana u Doris Borġ.